L-attività fil-Port Ħieles hija waħda kbira u l-makkinarju li jintuża huwa wieħed li jikkonsma ħafna elettriku. B'hekk ma setax jonqos li l-Malta Freeport Terminus tkun waħda mill-aktar kumpaniji li se jibbenefikaw mir-ross fit-tariffi tal-enerġija għan-negozji. Il-kap eżekuttiv tal-Port Ħieles Alex Montebello spjega kif il-kumpanija tikkonsma 23 miljun kilowatt fis-sija f'dawl, dan b'nefqa ta' ftit aktar minn 3 miljun euro. Il-krejnijiet kollha ta' fuq il-moll jaħdmu bil-elettriku, kif ukoll nipprovdu servizz ta' reefer containers, ġifieri containers li kollhom kontenut ta' pereżempju laħam li jkun irid jinżamm f'ċertu temperaturi u għaldaqstant dawn il-containers jkunu jridu jiġu ipplagjati mas-sistema tal-elettriku. B'dan it-traħħis il-Freeport ser jiffranka ma' 800,000 euro fis-sena f'kontijiet tad-dawl. Waqt iżjara fil-Port Ħieles is-Segretarju Parlamentari għall Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera żar numru ta' proġetti infrastrutturali li għaddejjin, proġetti li se jissoktaw anke għaliex il-Malta Freeport Terminal ġibdu klijenti ġodda ta' ċertu kobor. Bħalissa għaddejjin numru ta' proġetti infrastrutturali, investiment sabiex tiżdied il-kapaċità tal-handling tal-Freeport u għaldaqstant il-flus li ser jiġu frankati mill-kontijiet tad-dawl ser jiġu reinvestiti fi proġetti ta' tkabbir tal-Freeport. José Herrera qal li l-Gvern minn dejjem kien konxju tal-pis enormi li kienu l-kontijiet tal-enerġija fuq il-familji u n-negozji Maltin. Għalhekk kellu mpenċar li jorsu l-kontijiet u żammija u skont kif kien imwiegħed. Is-Segretarju Parlamentari qal ukoll li bħalissa s-Segretarjat qed jaħdem fuq abbozz ta' politika integrali marittima li parti minnha hija mibnija wkoll fuq ix-xogħol li qed isir mill-Freeport.